Relikwarju tal-Madonna taż-Żmugħ ta' Sirakuża tinsab f'pajjiżna għal pellegrinaġġ fiż-żmien marbut mal-penitenza. Ir-relikwa tmur lura għal madwar 70 sena meta f'Marzu tal-1953 koppja f'Sirakuża fis-Qallija kellha ġbija tal-Madonna taż-Żmugħ li kienu qalgħu bħala rigal tat-tieġ. F'Awwissu tal-istess sena beda ħireġ żmugħ uman miġbija bil-miraklu dam għaddej għal 3 ijiem. Follow l-kbar inġabru biex jaraw il-miraklu bajnejhom e kif l-aħbar inxterdet madwar Qallija u Lilin. B'din l-aħbar l-awtoritajiet ekleżjastiċi waqfu kummissjoni ta' tobba li ġabret ammont minn dan il-likwidu li kien qed iċarċar ma' ħaddejn iġbija. Permezz tal-likwidu sar studju mirqum fuq l-istess relikwa fejn irriżulta li l-likwidu kellu kompożizzjoni ta' dmuħ uman. Aktar tard dan id-dmuħ tpoġġa fi relikwarju li jinsab f'pajjiżna u li mal-medda ta' snin dar madwar id-dinja biex wassal il-messaġġ ta' Marija bħala omm l-umanità. Ir-relikwarju inġib f'Malta qatt tielet darba din id-darba mill-Fratellanza Madonna taċ-Ċintura taż-Żejtun. Dan fl-okkażjoni ta' 300 sena mid-tberik tal-Knisja Parrokjali taż-Żejtun. L-Arċipritt tax-Xara Għawdex Dun Karm Refolo tkellem magħna u spjegalna r-rabtiet li l-Parroċċa tax-Xara għandha ma' dan ir-relikwarju. Ix-Xara 22 sena ilu dan ir-relikwarju kien ġittini darba u għas-sena tal-ġublew. U 22 sena qabel kien ġien l-ewwel darba. Jiġifieri ġie darbtej Għawdex. Issa darba l-inizjattiva ħadwa hawnhekk fil-parroċċa taż-Żejtun Malta. L-Arċipritt taż-Żejtun Dun Nikolas Paċ qal inna kif ir-relikwarju kellu jagħmel din iż-żjara sentejn ilu madankollu iż-żjara kellha tiġi posposta minħabba l-imxija. Paċ spjegalna s-sinifikat li għandha żjara bħal din b'mod speċjali fi żmien ir-Randan bi preparazzjoni għall-għajt il-kbir. Jalla din tkun okkażjoni għalina nirsu iżjed lejna l-imbierek. Tajjeb bħalma Marija kienet daqshekk qrib tiegħu. Hekk ukoll aħna nkunu nistgħu nkunu qrib tal-mulej. Bħala parti mill-pellegrinaġġ li qiegħed jagħmel ir-relikwarju f'pajjiżna, l-Isqof ta' Malta Charles Scicluna jkun ċelebra qudiesa solenni fil-Parroċċa taż-Żejtun fejn fiha attendew il-President ta' Malta George Vella flimkien ma' martu Miriam Vella. Ir-relikwarju se jkun qiegħed esibit ukoll għall-pubbliku f'Għawdex bejn il-11 u 12 ta' April.